Il-Gżejjer Maltin gawdew minn medja ta' 325 siegħa ta' xemx kull xahar tul is-sajf li għadda, bit-temperaturi jvarjaw bejn 18 grad u 39 grad Celsius. Ix-xahar ta' Ġunju kien l-iktar Ġunju sħun fi kważi mit-sena, filwaqt li l-ogħla temperatura tas-sajf intlaħqet bejn 8 u l-10 ta' Lulju, meta t-termometru kważi miss l-40 grad Celsius f'mewġa ta' sħana li laqtet lill-Gżejjer Maltin. Min-naħa l-oħra Settembru ġab miegħu il-maltemp. Fl-11 jum tax-xahar seħħew 5 maltempati birrat u s-sajjetti. L-akbar ammont ta' xita kemm għax-xahar ta' Settembru kif ukoll għall-istaġun sajfi kollu tkejlet fl-10 ta' Settembru. Dan filwaqt li tul l-istaġun kollu niżlu kważi 32 mm ta' xita. L-10 ta' Settembru wkoll kien l-iktar jum mudlam ta' Settembru u tas-sajf. Min-naħa l-oħra, l-aktar jiem imdawla tas-sajf kienu 18 u 19 ta' Awwissu. B'kull waħda minn dawn il-ġranet tara ftit aktar minn 13-il siegħa ta' dawl. Is-sħana ta' dan is-sajf waslet biex it-temperaturi tal-baħar kienu għala mill-medja f'kull xahar. L-ogħla temperatura medja tal-baħar kienet f'Awwissu meta laħqet is-27 gradi Celsius. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.